Wara l-istorja żvelata fl-ewwel tas-sena fil-Gazzetta In-Nazzjon li l-Assistent Kummissarju Mario Tonna ta' daqqa ta' ras f'nofs wiċċ is-sieħba tiegħu u kkaġunala feriti f'imneħira, it-tlieta filgħodu l-Assistent Kummissarju tefa' r-riżenja tiegħu. In-Nazzjon it-tnejn żvela rapport li sar uffiċjalment lill-Pulizija fl-Għassa ta' Taslima mill-eks sieħba tal-Assistent Kummissarju Mario Tonna li fih fatti xokkanti fosthom dwar vjolenza domestika, theddid b'sikkina, xorb ta' alkoħol waqt il-ħin tas-servizz, sewqan taħt l-influwenza tax-xorb u fost oħrajn skartar mix-xogħol. Fil-leġislatura li għaddiet u din il-leġislatura, l-Assistent Kummissarju Mario Tonna kien il-protagonista ta' żewġ promozzjonijiet li ngħata bl-aktar mod sfaċċat meta fil-verità ma kienx immeritaħ dawn il-promozzjonijiet. F'rapport li s-sieħba tal-Assistent Kummissarju Mario Tonna għamlet nhar 28 ta' Diċembru fl-Għassa tal-Pulizija f'Taslima, istqarret li nhar l-20 ta' Diċembru li għadda għal ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija Mario Tonna waqt argument magħha ta' daqqa ta' ras ġo mneħira. Dwar din id-daqqa ta' ras u l-ġrieħ li kkawżala hi m'għandix ċertifikat mediku. Is-sieħba qalet li wara argument li kellhom u beda jċemplilha fuq it-telefon tal-uffiċċju tagħha u beda jajjara. Is-sieħba tal-Assistent Kummissarju Mario Tonna kompliet li probabbilment li Mario Tonna kien fis-sakra meta ġara dan kollu. Fost oħrajn fir-rapport hi qalet li kważi kuljum mis-satejn ta' wara nofsinhar il-qudiem meta l-Assistent Kummissarju Mario Tonna ikun ix-xogħol u jkun jinstema' b'tonalità ta' wieħed xurban. Hi qalet li darba afġilha wiċċha ma' van li kien ipparkjat fit-triq quddiem id-dar tagħha. Darb'oħra refa' jdejh fuqha fil-bitħa tad-dar tagħha. Hi qalet ukoll li darb'oħra ħareġ is-sikkina liha u l-aktar każ reċenti kien meta ta' daqqa ta' ras ġo mneħira. Wara r-riżenja tal-Assistent Kummissarju Mario Tonna, f'kummenti ma' Net News, David Aġus, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, sostna li l-Korp tal-Pulizija jixraqlu li jitmexxa minn persuni serji u ta' integrità. Ma jistax il-Korp tal-Pulizija jkun immexxi minn nies li għandhom dellhom tqil. U allura huwa ta' għajb li dan il-Gvern għal darba darbtejn ta' promozzjoni persuna li kellu dawn il-każi diġà pendenti. U allura jridu aħna nfaħru lil nies il-ħaddiema, il-Pulizija li jaħdmu fil-Korp u dawk li jaħdmu kuljum biex jaraw li pajjiżna jkun hawn is-serjetà, jkun hawn is-sigurtà. U kompla li l-Partit Laburista fil-Gvern tul il-leġislatura li għaddiet u tul din il-leġislatura ta' promozzjonijiet lil persuni li diġà għandhom każi li jagħmluhom mhux dinjitużi li jieħdu tali promozzjonijiet fl-ogħla pożizzjonijiet tal-Korp tal-Pulizija.